Għall-ewwel darba Malta issa għandha strateġija kontra r-razziżmu. Dan huwa pjantazzjoni nazzjonali kontra r-razziżmu, il-ksenofobija u forom oħra ta' intolleranza. Pjantazzjoni li għandu sosten tal-klab ta' Manchester United li jaħdem ħafna fil-ġlida kontra l-mibeda razzjali. Għaldaqstant għal din it-tnedija fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali kien hemm preżenti l-leġġenda ta' Manchester United Dwight Yorke. Certainly from our point of view, the Manchester United brand is here to endorse it, to try and move it forward, certainly from a sporting possibility. But yeah, it's good to see that the government is really taking a stand to where race and inequality is concerned. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici stqar kif bit-tisħiħ tal-ħidma kontra l-mibeda razzjali pajjiżna ser ikun wieħed li verament jemmen li kulħadd għandu jkun ittrattat b'mod ugwali. Din hija sfida oħra li rridu nelbu flimkien biex pajjiżna ikun pajjiż iktar tolleranti fejn jidħlu persuni li għandhom il-kulur tal-ġilda tagħhom differenti, etniċità differenti jew reliġjon differenti. Jiena konvint li iktar ma jgħaddi żmien iktar ma nsaħħu l-ħidma tagħna anke hemmhekk pajjiżna jkun pajjiż li verament jista' jiftaħar li huwa pajjiż li jemmen fl-ugwaljanza u jemmen fid-dinjità għal kulħadd. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo spjega kif din l-istrateġija hija sforz konġunt biex tkompli tinbena koalizzjoni b'saħħitha kontra l-mibeda u r-razziżmu fil-waqt li l-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Helena Dalli appoġġjat l-inizjattiva tal-Gvern Malti. Fil-konferenza indirizzat ukoll il dawk preżenti il-plejer tat-tim nazzjonali tan-nisa Maltija Maja Luċija li wkoll irrakkontat kif hija ġili affaċċjat ir-razziżmu u issa tħares il-qudiem sabiex tgħin tkun il-vuċi għal din l-istrateġija.